Tassib serju dwar il-kummenti li qed jagħmel il-Prim Ministru Robert Abela u dwar l-effetti li dawn il-kummenti ser iħallu. Ex-qarrew ir-rappreżentanti tan-negozji f'pajjiżna fi stqarrija konġunta fejn spjegaw kif l-attakki li qed isiru fuq is-sistema tal-ġustizzja qed jolqtu il-qalba tad-demokrazija kif ukoll il-prinċipji bażiċi tal-governanza. U għalhekk l-MEA, iċ-Chamber u l-Kamra tal-SMEs talbu biex tissejjaħ laqgħa urġenti mal-MCSD bilan li diskutu din il-kriżi li pajjiżna qed jaffaċċja. Iżda ftit ta' sigħat biss wara il-ħarġa din l-isqarrija fir-realtà il-Prim Ministru Robert Abela kompla isot wudnejh u jinjora l-appelli tal-esperti u l-professjonisti. U minflok kompla bin-narrattiva tal-aħna u l-huma. Armin hekk issa xeħed lill-ġudikatura fl-isfera partiġana. Reġgħu daħlu għal elezzjoni oħra jaħsbu li jistgħu jiġġilduha bil-qorti. Fil-qorti jsiru proċessi li mbagħad iridu jkunu ġusti iżda ma' kulħadd u fejn ma jkunux tkellimt u se nibqa' nitkellem. F'Bormla Abela kompla jitkellem u jbeżża lil partitarji laburisti bil-babaw tal-establishment. Proċess demokratiku li kull meta lill-establishment ma jagħtihx ir-riżultati li jkun jixtieq jipprova jimminaħ. U l-ebda establishment mhux se jwaqqaf lil dan il-poplu. Ebda establishment. Surrealment m'għamel ebda referenza l-akkużi li għandhom qudiemhom kemm id-deputat Prim Ministru Chris Fearn u anke l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Cicluna. Diskors mifni blajjat u l-isterizmu quddiem din il-kriżi. Banalisti politiċi jgħidu illi Abela jinsab daru mal-ħajt u ma jafx x'se jagħmel. Baħ totali. Aktar qabel, il-kandidat tal-Parlament Ewropew Steve Lul insista bin-narrattiva divisiva fejn insinwa illi għaddejja xi ħadma misterjuża kontra il-gvern. Dawn mhumiex nies ta' min jafdhom għax rajnihom fl-aħħar ġimgħa manuvri kullimkien sabiex jippruvaw inaqsu s-saħħa lil dan il-gvern. Sintendi, wara din il-ħadma jidher illi skont Lul ukoll hemm is-suppost establishment għalkemm fl-istess nifs iddeċieda li jiġi jqum minn għandu twemmin politiku differenti minnu. Jekk ma nkunux aħna mela min? Mela min? Għax jekk ma nkunux aħna mela min? Mela min? Finalment sostna illi fil-ġimgħat li ġejjin se jiġu waqtiet fejn ikun hemm min jolli t-tensjoni waqt li qiemeta lill-eks Prim Ministru Joseph Muscat meta rreżen. Bil-kalma imma sodi għax hekk hemm bżonn. Għax hekk hemm bżonn. Francesco Catania, Net News.